kif inhi l-atmosfera, speċa il-fat li tafu li l-aħħar show. Bdejtu bil-rehearsal? Aħna fl-aħħar ħafna nagħmluhom. So, ġil bħalissa dejjem bil-kitba. Mlaqqas. Għadha ħatibda. Ma nafx meta jeder da. Imma llum at this day. Illum huwa 30 ta' Jannar. 30 ta' Jannar. Għadna le. U dan ħajkun ħafna iktar show rilassat mill-oħrajn. Għaliex? Għaxda letteralment rilassat. They will be in stitches. Dan ħanaqbdu il-karatteri kollha li ilhom daw il-25 sena, il-classics. U ħanamlu show bijom, tifhem? Ġifieri ħajġu jgħidulhom ċaw bil-mod tagħhom. ħajkun nostalġiku ħafna, ħajkun naqsed ukoll, tifhem? Hekk tgħidix din l-atmosfera tal-uffiċċju. Naħseb at this point Sander vera qegħdin tajjeb, serjen it-tnejn jaħna. Ovvjament il-ħaddiem ma jkollhom naqsed din jesu għax minnhom mhux ħajibqgħu hemmu. Hija deċiżjoni, hija mhux deċiżjoni tħares lem u tara x'ħajjiġri. Tifhem mhux qed ngħidlek. Aħna il-commitments bħala dan u san ħanżommu ma' kulħadd, imbagħad nerġa' ngħidlek mhux divorce, imma ħanibqgħu one night stand jew tifhem. Jiġri bħalissa l-atmosfera hija hemm minhom mdejja. Le, anke isma' hekk ma ngħidlekx li jiena mdejja. Għandek naqgħa melankolija nimmaġna jiena. Isma' da nafu iktar mill-mara tiegħi jiena Sander. Sander jafni iktar. U sfortunatament meta ma tkunx qed taħdem ma' kulħadd ma' xi ħadd kuljum ħatitlef naqal kuntattu. Ġifieri però mbagħad meta ħad intaqa' miegħu u ħanaħdmu fl-imkien ħatkun xi ħaġa ħafna iktar speċjali qed tifhem nix qed ngħidlek forsi dik il-xi ħaġa tkun ħatta for granted ukoll qed tifhem nix qed ngħidlek. U allura il-mindset ta' da show x'inhi? Da show huwa thank you għan-nies illi b'mod kostanti f'25 sena baqgħu jiġu kull show. Meta kien żgħir, meta kabbarnieh, meta kien għad mitejruh fis-sala, meta kellna l-fuck-ups, meta minnih f'postu beda jqattar is-saqaf, kollox ġranna taf kif. F'daw il-25 meta xtrajna tinda taċ-ċirku u taritinna bir-rieħ, kif kun ngħidlek il-kummedi li ġrawna miż-żmien iż-żu, żmien id-danusan, whatever. Thank you għan-nies. Thank you għan-nies. U thank you għal xulxin. Għalix tipo, this was a fucking amazing ride, tifhem qed ngħidlek li tagħmel 25 sena ma' xi ħadd. Sentenza sħiħa ta' umor il-ħabs ta' biex hekk jgħidu. U thank you wkoll, istjena nħossha vera importanti. Għal-karattri. Il-karattri, hemm karattri Josh u Sean, Josh bla Sean mhux Josh. U vice versa. Qed tifhem ili daw tipo kienu hemm, qed tifhem, in-nies tipo kienu minn kiteb legends, tifhem, tipo anke l-media. And it's a kind of an end of an era, taf kif li n-nies issa m'hemmx l-appuntament li jmiss mhux ħajkun Oktober biex jaraw id-danusan, tifhem m'hemmx appuntament li jmiss. Again, mhux qed neskludi għax jiena m'għandix biex dak in-nies li ngħidlek qatt ma għadhem iktar danusan. Le, anzi, jekk jiġi opportunità li nagħmlu xi ħaġa flimkien, għaliex li jista' jkun li forsi xi darba Għarġa nagħmlu xogħol ta' danusan. Imma bħalissa għandna bżonn li nesploraw id-dinja għall-ewwel darba f'25 sena fi kwart ta' seklu għedna. Mela, tlaqna?